fir-rokna qed jittawwal, nilmaħ wiċċ dak il-ġurdien. U jiena nitlaq niġri, għax nibża minnhom jien. Ma kienx ġurdien żgħir ħafna, ma kienx ġurdien kbir. Imbagħad fetaħ parġwienaħ, u iva beda jtir. U tar lejn is-sema, ma bqajt nara ħimkien. Id-dlam kien daħal ġmielu, u bżajt ħafna jien. Imbagħad mort fittixt fuqu, ħa nifhem eżatt x'kien. Aktar bdejt nibża jien, għax sibt filmati tiegħu jiġru fuq l-internet. U sibt li din il-ħlejqa, mhux ġurdien imma farfett. U sibt li din il-ħlejqa li ġwiena għandha 2, sibt li jsejħula il-farfett il-lejl. U tant pinġewħ tal-biża, ma nafx beda jiġrili. Sibt li għandu x'jaqsam anke mal-vampiri. U l-fama mur orqod, għaddiju li ġenwin. Jużaw l-immaġni tiegħu fil-jum tal-Halloween. U dan il-farfett il-lejl ħadilfa ħażina. U jaħasra dal-farfett ma għandu xejn kontrina, għax dan intelligenti u żgur mhuwiex kattiv. Anzi wħud kattivi miegħu u se ngħidilkom kif. Għax meta nwaqqgħu bini u jkunu hemm flimkien, nordmu dal-frifet kollha taħt it-terrapien. Għax hu meta kien twieled fid-dlam kienu welduh, u biex niltaqgħu miegħu fid-dlam biex insibuh, għax ħin jibda jidlam sewwa, fid-dlam dana jibda jtir. U kif jara fejn sejjer? Dan jinħass misteru kbir. U hemm x'se ngħidilkom, dan ma jarax bajnejh. Fid-dlam biex jara kollox, jara minn wudnejh. U jtir fid-dlamijiet, jitfaħ sejjes biex jindaga. Jekk il-ħoss li jkun tefa, ikunx ħabat ma' xi ħaġa. U fid-dlam minn fuq il-bjut, bil-ħoss jibqa' jara jtir. Jevita l-arbli u l-bini u l-wires tal-inxir. U jiekol dawk l-insetti li jagħmlu ħafna ħsara. U minn hemm fuq jikkwieta, ħlif bini mhux qed jara. U biex ma tibżawx minnu u tifmu li gustos, dan lilek jgħinek ħafna għax jiekol in-nemus.